Il-Viċi Sindku Laburista tal-Imqabba mhux talli ma jara xejn ħażin fil-kumment li ħalla fuq il-medja soċjali rigward in-nisa talli qed jibqa' jgħid li n-nisa iħobbu jissawtu waqt is-sess. Kienet din l-istqarrija xokkanti tal-Viċi Sindku Laburista Jonathan Dingley wara li f'kumment pubbliku li jagħmel fuq storja ta' Super One Dingley ddikjara li mara wisq tħobb tissawwat, dikjarazzjoni xokkanti li turi insensittività kbira lejn in-nisa kollha speċjalment dawk li huma vittmi ta' vjolenza domestika. Kienet propju din il-Kamra tal-Aħbarijiet li kixfet dan il-kumment illi ġabbarax ta' reazzjonijiet ibsin u minkejja li anki s-Segretarju Parlamentari Laburista Rebecca Buttigieg kienet pronta tikkundanna dan il-kumment insensittiv u saħqet illi dan mhux diskors li wieħed jgħid il-Labor baqa' ma fetaħx ħalqu u Dingley għadu sa issa ma rriżenjax mill-Kunsill Lokali tal-Imqabba lanqas is-Sindku li hija mara għadha ma tkellmet fuq dak illi seħħ. Id-diskors li kiteb Jonathan Dingley dwar kif in-nisa skont l-istess Viċi Sindku tal-Labor iħobbu jissawtu ġibdet kritika enormi bosta saħħu li jħossuhom ferm iddispjaċuti li qed jgħixu f'pajjiż fejn nies b'awtorità għandhom mentalità medjevali li tkompli tikkalpesta l-ħidma ta' diversi jaqdiet li jaħdmu kontra l-vjolenza domestika. Oħrajn qalu li bħala ġenituri ma jħossuhomx komdi li jkollhom lit-tifla tagħhom f'pajjiż fejn jekk tkun vittma ta' vjolenza domestika issib lil xi ħadd jiżżufjetta bik. Filwaqt li wħud insistew li l-Viċi Sindku Jonathan Dingley qed ikompli jgħin sabiex in-nisa jidhru bħala oġġett sesswali. Apparti minn hekk kien hemm ukoll kundanna mill-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika bil-Kummissarju tisħaq li kummenti bħal dawn ikomplu jsaħħu kultura ta' abbuż. Fid-dawl ta' dan il-każ il-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista fl-Imqabba Noel Galea u l-Kunsillier Owen Xiberras qed jitolbu għar-riżenja tiegħu minn Viċi Sindku minn Kunsillier fl-Imqabba u jekk dan ma jsirx dan għandu jiġi mitlub jirreżenja mill-Partit Laburista.